Din is-sena ser tkun waħda ta' konsolidazzjoni u ta' implementazzjoni. Dan stqarru l-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, f'messaġġ li wassal bħala parti mill-awguri għas-sena l-ġdida. Ser tkun sena ta' konsolidazzjoni ta' miżuri li daħlu fis-seħħ u li se jgawdu minnhom iċ-ċittadini, qal il-Prim Ministru. Fosthom semma tnaqqis ta' taxxa fuq it-tħul, inqas bolla meta wieħed jixtri proprjetà f'Urban Conservation Area u l-possibilità li wieħed isuq mutur żgħir b'liċenzja ta' karozza wara ftit sigħat taħriġ. Semma l-linja nazzjonali tal-ajru li għandha ħafna potenzjal imma tħallit tmur lura l-ħafna snin u li l-valur intrinsiku tagħha huwa kbir ħafna għall-ekonomija Maltija. Aħna nsabu kommessi li naraw li l-linja tal-ajru bil-ħaddiema tagħha ma dak kollha mbagħad li jiddependu mill-eżistenza ta' din il-linja tal-ajru nkunu nistgħu nassigurawlhom il-futur tagħhom ibqgħu mixjin il-quddiem. L-2015 kienet sena ta' riformi ekonomiċi u soċjali. It-tlet riformi ewlenin li semma l-Prim Ministru kienu dawk fl-enerġija, fis-suq tax-xogħol u fil-qasam soċjali. Fi kliem Joseph Muscat, familji Maltin illum qed jieħdu ċertu aspetti f'ħajjithom for granted, bħal pereżempju kontijiet tal-enerġija orħos u servizzi ta' childcare bla ħlas. Dan għal il-Prim Ministru huwa sinjal tajjeb. Iżda wieħed irid iżomm f'moħħu li sentejn u nofsilu miżuri bħal dawn ma kinux jeżistu. Ħeġġeġ lil ġurnalisti preżenti komplu jwettqu xogħol favur l-interess taċ-ċittadin Malti. U qal li l-Gvern jissottometti ruħu b'serenità għall-iskrutinju kemm tal-midja u anke taċ-ċittadin Malti. B'serenità ta' min jaf li qiegħed jaħdem, żbalji jittieħdu imma hemm irrieda li fejn jittieħdu żbalji jiġu korreġuti u li bqgħu naħdmu għall-aħjar ta' dan il-pajjiż.